L-aħħar ġimgħa tax-xahar jiem li fihom il-ħaddiema jistennew il-paga tagħhom. Iżda sfortunatament minħabba l-kriżi tal-COVID-19 dan ix-xahar se jkun wieħed differenti għal ħafna ħaddiema Maltin u Għawċin li jew se jieħdu paga inqas mis-soltu jew mhu se jieħdu xejn. U minkejja l-pakkett imħabbra mill-Gvern li suppost se jgħinu lill-familji jidher li l-għajnuna mhix tasal. Dwar dan tkellem il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella waqt intervent bi Skype fil-programm Net Live. Mhux billi noħorġu niftaħru kemm għamilna pakketti, jiena l-pakketti mhux fuq l-ixkaffa rridhom jaslu għand il-ħaddiema u l-familji tagħhom. Hemmhekk biss inkunu kuntenti bil-press conferences tal-pakketti fuq l-ixkafef dak ma naħsibx li xi ħadd se jkun imxebba fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Dwar dan Net News istaqsa lill-Ministru tal-Ekonomija Silvio Xkembri. Nifhem li minn ximkien tibda u minn ximkien tispiċċa, dak li tkun bdejt minnu, ovvjament ħajħu pjaċir, dak li ħatispiċċa minnu ħajħu pjaċir daqsxejn inqas. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise Kurt Farrugia min-naħa tiegħu saħaq li x-xogħol fuq il-pakketti minkejja li ilhom xahar li tħabbru minn Robert Abela milux li beda. Fil-verità, l-evaluations bdew isiru fl-aħħar ġimgħa u nofs. Il-verità tibqa' li numru kbir ta' ħaddiema mhux jintlaqtu mis-suppost pakketti mħabbra mill-Gvern. Għandna min qed ikollu l-problema li hija bla xogħol, ġifieri kważi ħanajdek l-ar ċirkustanza li jista' jkollok, għandna persuni li qegħdin jitnaqsulhom il-pagi, persuni li qegħdin fuq forced leave, persuni li tilfu ħafna mit-take home pay tagħhom, hemm persuni li mhumiex qegħdin jiġu milquta mill-aspett ekonomiku tax-xogħol, però ovvjament qed iġorru piż kbir u anke burnout qawwi, speċjalment dawk li huma frontliners ħaddiema fuq in-naħa ta' quddiem. Waqt l-intervista fuq Net Television, Josef Vella semma wkoll il-miljuni li qed jingħataw lil Steward Healthcare. Ma hemm l-ebda raġuni għalfejn noħorġu dawn is-7 miljun untuhom lil dawn il-barranin, meta fiċ-ċirkustanza li qegħdin fiha dawk is-7 miljun għandna ħafna nies il min intuhom. Għandna nies li qegħdin jistennew 800 mingħand il-Gvern u l-Gvern irid jara kif jagħmel biex iġib 800. Taf kemm il-800 nagħtu b'dawk is-70 miljun li qegħdin nagħtu din is-sena lil Steward u li qed intuhom għal xejn. Il-kap eżekuttiv tal-UHM tkellem dwar il-prezz internazzjonali taż-żejt li naqas b'mod drastiku fl-aħħar jiem kaġun ta' din il-pandemija filwaqt li f'Malta il-kontijiet tad-dawl u l-ilma baqgħu għoljin ħafna meta kumparat ma' pajjiżi oħra, dan apparti li anke l-prezz tal-petrol u d-diesel baqa' ma raħasx.